Ir-rapport ta' regolatur tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment tal-darb'oħra xejjen numru ta' allegazzjonijiet li saru dwar dan il-programm li tant jgħid iħalli ġid fl-ekonomija Maltija. Wara li ċertu mezzi tax-xandir sostnew li l-proprjetajiet li qed jixtru jew jikru dawn il-persuni jista' jħallas għalihom kulħadd. Ir-rapport jiġħad dan għal kollox anzi juri li l-valur jaqbessew dak ta' €350,000 stabbilit mir-regolatur innifsu. Skont ir-rapport tar-regolatur bejn Lulju tal-2015 u Ġunju ta' din is-sena inxtraw aktar minn 27 proprjetà u aktar minn 100 kirja bl-aktar lokalità magħżula tkun dik ta' Sliema. L-ammont ta' flus li ntefqu fuq proprjetà mixtrija f'sena waħda biss qabeż €28 miljun. Dan ifisser medja ftit aktar minn €1,000,000 għal kull proprjetà. Min-naħa l-oħra f'sena waħda biss il-kirjiet tal-proprjetà ħallew fl-ekonomija Maltija aktar minn €13 miljun, b'medja ta' aktar minn €25,000 għal kull kirja. Dan kollu jirrikonoxxuh ukoll l-aġenti tal-programm infushom li sa Ġunju 2016 laħqu l-132. Fil-kummenti tagħhom l-aġenti ddeskrivu l-programm bħala għodda b'saħħitha sabiex tirriklama l-pajjiżna u sostnew li apparti l-kontribuzzjonijiet mandatorji stabbiliti mill-programm huma bosta l-investituri li jġibu magħhom in-negozju tagħhom. Ir-regolatur innifsu fir-rapport jgħid li apparti dawn in-numri huma inkoraġġanti huma wkoll indikazzjoni ta' suċċess enormi fit-30 xahar biss. Huwa jkompli jgħid li qed tirrifletti wkoll l-esperjenza u d-diligenza li biha qed ikun immexxi dan il-programm. Il-programm ta' ċittadinanza b'investimenti tikompli jikkonferma l-kompetittività tiegħu mhux biss ħabba dawn ir-riżultati, iżda wkoll għaliex kiseb ir-reputazzjoni eċċellenti hekk kif huwa l-unika programm tat-tip tiegħu approvat mill-Unjoni Ewropea.